Meta persuna f'Malta tingħata l-ażil tkun imħarsa mill-Gvern Malti u mogħtija l-permess tgħix f'pajjiżna. Is-sena li għaddiet kienet l-ewwel li magħtula kien hemm aktar applikazzjonijiet għall-ażil minn persuni li ma ġewx f'Malta bid-dgħajjes. Għal dan Mario Friġġieri, il-Kummissarju għar-Refuġjati. Kollox kienu applikaw l-azil xi 1300, li minnhom 500 kienu bid-dgħajjes u xi 800 mhux tad-dgħajjes. U fil-fatt kienet l-ewwel sena fejn in-numru ta' nies mhux bid-dgħajjes kien iktar minn numru tad-dgħajjes. Mhux biss għax in-numru ta' nies bid-dgħajjes naqas, imma wkoll in-numru ta' nies ta' mingħajr dgħajjes ta' mhux tad-dgħajsa żdied. Iż-żieda hija attribwita għal raġunijiet differenti. Kiber kemm għaliex Malta għandna ċerta komunità ta' Sirjani li l-ewwel ġew japplikaw huma u mbagħad jġibu l-familja tagħhom u mbagħad jibdew jiġu l-ħbieb tagħhom, eċetera, affarijiet li jiġru. U kemm ukoll għaliex Malta huwa pajjiż ġar tal-Libja li miegħu dejjem kellna ċertu rabtiet u ċertu relazzjonijiet. Libjani kienu jiġu Malta raġunijiet ta' studju, raġunijiet ta' kummerċ, raġunijiet ta' business u ħaġa oħra. U issa kif inqalgħu il-problemi meta jaħsbu fejn ħan nippruvaw immorru fl-Ewropa, ovvjament xut minnhom jaħsbu f'Malta. Ma' Friġġieri ltqajna fi kmamar mobbli li se jibdew jintużaw biex tingħata informazzjoni lil kull min ifittex l-ażil. Preżenti għat-tnedija kien hemm il-Ministru Carmelo Abela u s-Segretarju Parlamentari Ian Borg. Il-kmamar il-ġodda li saru b'fondi Ewropej huma mqasma fi cubicles b'sistema ta' ħoss li tiggarantixxi privatezza meta jintlew l-applikazzjonijiet bit-talba għall-ażil. L-informazzjoni l-ewwel tingħata permezz ta' filmat li jista' jixxandar bi 11 lingwa differenti u mbagħad jingħataw għajnuna minn interpreti. Is-sena li għaddiet kien hemm 2077 applikazzjoni għall-ażil konkluża. Il-Kummissarju għar-Refuġjati jemmen li din is-sena wkoll it-tendenza se tkun li jkun hemm aktar talbiet minn persuni li ġew bl-ajru jew b'mezzi tradizzjonali ta' ivvjaġġar. Din is-sena dik it-trend għadha tidher hemm. Naħseb mill-kalkulijiet nagħmel illi dik iċ-ċifra ta' 800 naqbżuha xi ftit, mhux neċessarjament xi numru ieħor, għadna f'nofs is-sena ġifieri kollox jista' jiġri, imma kulħadd jifhem li s-sitwazzjoni la fis-Sirja u laqas fil-Libja ma tiebet.